l-Ispirtu Santu, il-ħabib fil-mixja tagħna. Dawn huma xi ħsibijiet dwar li l-Ispirtu Santu jakkumpanjana fil-ħajja tagħna. Fil-qgħad tiegħu mal-Apostli wara li qam mill-mwiet, Ġesu riet li jserraħ il-moħħ u l-qalb tal-Apostli li huwa tant ħabb li mhux se jħallihom waħedhom. Qalilhom, jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-Verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu, iżda intom tarfuh għaliex jagħmel magħkom u huwa fikom. U assigurhom ma nħallikomx il-tima. Ġesu fehm id-disappunt tal-Apostli? Kienet ħaġa naturali li jitniktu bil-firda tiegħu? Tant fehmhom li qalilhom għax għedtilkom dan qalbkom imtliet bin-nikhet. Madan kollu ngħidilkom sewwa, jaqblilkom li jiena mmur għaliex jekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom imma jekk immur nibatulkom. Id-difensur. Ġesu kien ilu jwiegħed li se jibgħat l-Ispirtu Santu u spjega minnu u l-qawwa li se jkollu minn jirċevih. U meta joħdukom il-qorti, la tħabblux raskom kif jew se titkellmu, għax dak il-ħin jiena talkom x'għandkom tajdu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu imma l-Ispirtu tal-Missier tagħkom li jitkellem fikom. Ġesu jsejjaħ lill-Ispirtu Santu bħala l-avukat meta jgħid l-Ispirtu Santu lill-Missier jibgħat f'ismi u jgħallimkom kollox u jfakkarkom kull ma għadtilkom. Ġesu stieden lill-Apostli biex jistennew bil-ħerqa l-avventura tal-Ispirtu Santu. Meta jiġi l-avukat li jiena nibgħatilkom mingħand missieri, l-Ispirtu tas-sewwa li ġej mill-Missier u jixhed għalija u intom tixdu għalija għax intom miegħi mill-bidu. Il-profeta Iżajja kien ħabbar dwar dak li kellu jġib l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax il-Mulej jikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Bad nindewmi l-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsin lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs.